L-għażla ta' 30 ta' Mejju li ġej hija għażla ta' kompetenza u kredibilità. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt it-tielet mass meeting tal-Partit Laburista fl-Imqabba f'din il-kampanja elettorali. Fis-sfond tal-kuluri ħomor u bojot li ddominaw l-Imqabba b'folla grandjuża ta' nies, Dr. Abela tenna li l-Partit Laburista fil-Gvern ħad deċiżjonijiet għaqlin u favur in-nies f'perjodu ta' sfidi internazzjonali. F'dinja fejn sfortunatament ngħid jien in-normalità il-ġdida saru l-gwerer, għandna għażla ċara ħafna qudiemna fit-30 ta' Mejju. Mhux biss għażla dwar proposti, imma fuq kollox għażla ta' kompetenza u kredibilità. Niftaħru illi pajjiżna baqa b'saħħtu aktar minn pajjiżi oħra, ma dan ma ġarax b'kombinazzjoni. Wasalna fejn aħna llum għax meta ġiet pandemija ħadna deċiżjonijiet sodi favurikom. Il-Prim Ministru tkellem kif il-Partit Laburista ħareġ il-manifest elettorali tiegħu int Malta li għandu idea ġodda u b'miri ċari ħafna. Sostna kif sissa il-poplu għandu biss manifest wieħed qudiemu waqt li l-Partit Nazzjonalista isegwi l-Partit Laburista ta' kuljum imbagħad ftit wara ta' parsi wieħed aktar. Hawnhekk il-Prim Ministru staqsa liema partit huwa kapaċi li jwettaq dak li wieħed. Meta qedtilkom illi l-ekonomija tagħna se tibqa' tikber, wasalna iva jew le. Meta wedkom żieda fil-pensjonijiet tajnija iva jew le. Meta insistejna favur prezzijiet tal-enerġija stabbli, żammejnihom stabbli iva jew le. Meta wedna żieda fiċ-children's allowance tajnija jew le. Meta wedna stipendji ola tajnijom jew le. Meta wedna li noħolqu x-xogħol u l-investiment ħloqnieh jew le. F'dan l-istess mass meeting il-Prim Ministru staqsa minn għandu l-aħjar tim biex imexxi lil pajjiżna. Il-Prim Ministru semma kif il-ħadd filgħodu ġiet approvata mediċina għal Josef li għandu marda ġenetika rari. L-istess sens ta' dover li ħassejt dil-ġimgħa meta kellimni Josef San Ġwan li għandu marda ġenetika rarissima. Bintu ċkejkna għandha l-istess marda, l-istess kundizzjoni 3 snin għandha. Wettu għalli mussa nħallih waħdu. Tal-għodu approvajna mediċina ġdida liħ, orphan drug, li tiswa 280,000 euro fis-sena u se nagħmlu dak kollu meħtieġ biex inkunu miegħu f'kull pass ta' ħajtu. Hawnhekk Dr. Abela semma l-istorja ta' Tiziana li daħlet tistudja aktar il-qudiem f'ħajjitha. Ta' 30 sena, bis-saħħa ta' skemi offruti mill-Gvern, erġajt qbad nistudja. Minn xejn, illum il-ġurnata għandi 36 sena. Qiegħda fl-aħħar fażi biex nigradwa fil-masters u għandi xogħol stabbli fiċ-ċivil. Jien ukoll om ta' żewġ titfal żgħar ta' 9 u 12 sena u tista' timmaġina kemm hija sfida li nżomm il-bilanċ bejn il-familja, l-istudju u x-xogħol. Grazzi tal-opportunità u tal-appoġġ li tajtuni biex nasal sawn. Tislijiet Tiziana żammit, kemm jien gburi bik Tiziana, kemm aħna l-kol gburin bik u l-ħolma tiegħek hija il-proġett tagħna.